Fl-isfond li l-fastidju online u fuq il-post tax-xogħol li tikompli jolli rasu, il-bidla fil-mod kif il-unions qed jindirizzaw rapporti ta' fastidju qed tħeġġeġ aktar ħaddiema jirrapportaw dawn il-każijiet. Qalet dan il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza Helena Dalli waqt konferenza dwar is-suġġett organizzata mill-General Workers Union. Helena Dalli qalet li permezz tal-ħidma effettiva tal-unions li jħeġġu biex jiġu rapportati diversi forum differenti ta' fastidju qed wassal biex tonqos l-inċidenza li l-vittmi jiġu vittimizzati darbtejn jew aktar. Il-Ministru saħqet dwar il-bżonn li jkun hawn aktar għarfien dwar il-fastidji, speċjalment dwar dak li qed jiġri fuq l-internet, ħalli l-esperjenzi tal-vittmi jservu għal aktar kuxjenza fuq is-suġġett u aktar nies ifittxu l-ġustizzja. Helena Dalli referiet għal bidliet f'diversi liġijiet li tiżidu l-protezzjoni lil vittmi u spjegat kif il-Gvern kien nieda strateġija nazzjonali li tindirizza l-vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika. Fl-istess konferenza tkellmet ukoll l-Europarlamentari Laburista Miriam Dalli li saħqet dwar ħtieġa li mmorru passi l quddiem biex tassew nindirizzaw l-fastidju fuq il-post tax-xogħol. Fid-dawl l-istatistika riċenti maħruġa mill-organizzazzjonijiet Maltin Man Against Violence u Women Rights Foundation turi kif 90% ta' dawk li wieġbu l-istħarriġ ma kinux jafu kif se jindirizzaw każijiet ta' fastidju sesswali li esperjenzaw huma stess jew li raw iseħħu qudiemhom. Miriam Dalli saħqet fuq il-bżonn ta' taħriġ għal min ħaddem imma anke għal ħaddiema. Miriam Dalli temmet l-indirizz tagħha titkellem ukoll dwar l-effetti psikoloġiċi li jkollhom każijiet ta' fastidju fuq il-ħaddiema.